Il-Gvern ta' Robert Abela mhux lest jikkometti ruħu sabiex jissospendi l-attivitajiet tal-massa. Saħħitu l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel fejn ġie spjegat illi l-MUMN tinsab konvinta li jekk verament il-Gvern Laburista jrid jagħmel infurzar fuq tali attivitajiet għandu jikkanċellhom immedjatament. L-MUMN stqarret illi jekk il-Gżejjer Maltin jibqgħu jirreġistraw każijiet ġodda bħal tal-aħħar jiem tul is-7 ijiem illi ġejjin ser inkunu dħalna uffiċjalment fit-tieni mewġa tal-pandemija u għaldaqstant il-poplu ikun qed jirriskja lockdown parzjali simili għal dak ta' Marzu. L-Union spjegat li l-Gvern, mod partikolari l-Ministeru għas-Saħħa, qatt irid jippreżenta soluzzjoni għal pożizzjoni delikata illi tpoġġew fiha l-frontliners kawża ta' numru ta' deċiżjonijiet ħżiena illi jittieħdu. Għaldaqstant, minn nhar il-ġimgħa 7 ta' Awwissu, l-MUMN qed tordna direttivi għall-infermiera u qwiebel li jaħdmu fl-isptarijiet. Fost oħrajn huma ordnati sabiex ma jaħslux lil pazjenti kif ukoll m'għandhomx iqandluhom minn fuq is-sodda u ma jakkumpanjawx lil pazjenti għat-teħid ta' X-rays u swali tal-operazzjonijiet. Dan fost direttivi oħra li jingħataw ukoll lil fiżjoterapisti. Minn nhar il-ġimgħa wkoll dawk il-ħaddiema tas-saħħa li kienu qed jitqiesu bħala vulnerabbli mis-sovrintendenza għas-saħħa jew illi huma tqal għandhom jitolbu lil ta' fuqhom sabiex jevitaw kuntatt mal-pazjenti.